Wara li l-maġistrat Nadine Lija ddeċidiet li tirrekuża ruħha milli tibda tisma' l-każ kriminali relatat mal-qtil doppju li seħħ fil-limiti tar-Rabat nhar it-tlieta 29 ta' Lulju, il-każ issa ġie assenjat mill-maġistrat Estrid Mejgrima. Hija se tibda tisma' l-provi nhar l-Erbgħa 13 ta' Awwissu. Il-kompilazzjoni kellha tibda tinstema' nhar il-Ħamis filgħodu, iżda l-maġistrat Lija ddeċidiet li ma tismax il-każ kif l-avukat Franco De Bono huwa wkoll l-avukat personali tal-maġistrat. Bħala miżura ta' trasparenza u bżonn ta' ġustizzja vera, il-maġistrat Nadine Lija ħadet l-inizjattiva li tirrekuża ruħha milli tkompli tmexxi l-każ sabiex tevita kull doża ta' dubju dwar l-imparzjalità tal-proċess. Meta tressa l-qorti Carmenu Ċantar wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih fosthom ta' omiċidju volontarju u li kien fil-possess ta' arma tan-nar mingħajr liċenzja. Ċantar li għandu 72 sena qed jiġi mixli bil-qtil ta' Denis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u Tonja Ġus ta' 57 sena mir-Rabat. Wieħed mill-vittmi huwa t-tifel tas-sieħba tal-allegat aggressur fil-waqt li l-ieħor huwa r-raġel tat-tifla tas-sieħba ta' Ċantar. L-akkużat qed jinżamm f'Monte Carmeli minħabba biża' li jweġġa' lilu nnifsu. Fil-fatt Carmenu Ċantar qal ripetutament li jippreferi joqtol lilu nnifsu milli jaffaċċja l-proċeduri tal-qorti.